Minu responsabbli għan-nuqqasijiet li nstabu fl-isptar Mater Dei jrid jirrispondi għalihom. Dan saħqu l-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat waqt li kien qiegħed jagħmel kollegament telefoniku fuq One Radio b'reazzjoni għar-rapport A Better Social Return li hija ġondalli dwar l-isptar Mater Dei. Il-Prim Ministru sostna li ma jistax ikun li jintefqu miljuni kbar u ma jkun hemm akkontabilità ta' xejn. Affarijiet li nstabu kienu fil-verità xokkanti li ma jistawx jiġu ġustifikati. Nonfqu miljuni kbar f'apparat u mbagħad insibu li fl-inventarju hemm ferm inqas milli kemm xtrajna. Nonfqu miljuni kbar biex immexxu l-isptar u m'hemm accountability ta' xejn. Hemm ħafna affarijiet jiġu mwieġba saħa il-Prim Ministru filwaqt li jagħmilha ċara li xi ħadd irid jerfa' r-responsabbiltà jekk mill-investigazzjonijiet li ordna l-Ministru tas-Sahha jirriżulta li l-problemi kienu kkawżati deliberatament. L-ewwel nett in-nuqqasijiet li nstabu issa xi ħadd irid jerfa' r-responsabbiltà tagħhom. Ma jistax ikun jissu ma ġara xejn. U għalhekk ukoll il-Ministru tas-Saħħa qabbad u qed jqabbad biex jisiru l-investigazzjonijiet kollha neċessarji ħalli il-punti ta' nuqqasijiet enormi illi sab is-sur dalli tibda tintrefa' iva, nsibu naqra minn kien responsabbli jekk kienx hemm negliġenza jew ġifieri jekk hux riżultat ta' traskuraġni jew jekk hux riżultat ta' ser. U għatenna li mhux aċċettabbli li t-taxxi tal-poplu ma jiġux użati b'mod tajjeb. Madankollu dan huwa biss l-ewwel pass sabiex il-qasam tas-saħħa f'pajjiżna jirkupra u jimxi l qudiem. Imma mbagħad iridu nimxu l qudiem nittama b'konsens minn kull naħa possibbli nimxu l qudiem sabiex jkollna strutturi ġodda fil-qasam tas-saħħa. Ma jistax jkun li fuq sptar 230 miljun u jisu ma ġara xejn. Dwar ir-reazzjoni tal-Partit Nazzjonalista għal dan ir-rapport, Joseph Muscat appella lill-Oppożizzjoni li diġà tidher li hi maqsuma sabiex tieħu pożizzjoni ċara u konkreta. Il-mexxej Laburista saħaq li hemm bżonn li jkun hemm kunsens sabiex tinstab it-triq il qudiem. Joseph Muscat elenka kif hemm differenza bejn dak li qed jgħid il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil u dak li qed jgħid il-kellim nazzjonalista s-saħħa Claudio Grech. Waqt li l-kap tal-Oppożizzjoni qiegħed ikun negattiv, id-deputat Claudio Grech donnu jrid jasal mal-Gvern. Din hija l-istess attitudni li l-Partit Nazzjonalista adotta dwar iċ-ċittadinanza fejn kien hemm bosta esponenti nazzjonalisti li kienu qed jgħidu mod u l-kap tal-Oppożizzjoni qed jgħid xi ħaġa oħra. Li jgħidu li jridu jaħdmu ma mbagħad pratikament jibbojkottjaw sitwazzjoni fejn qed nagħmlu analiżi tas-sitwazzjoni naħseb ma tibgħatx sinjal tajjeb u nittama li l-linja ta' Claudio Grech tieħu s-sopravvent fuq il-linja tal-kap tal-Oppożizzjoni. Dwar il-programm ta' ċittadinanza